Anke l-ex editur tal-ġurnal Orizzont Roberto De Brincat ħareġ kritika l-leadership ta' Robert Abela u f'opinjoni analitika fil-gazzett ta' Nhar ta' Ħadd tal-General Workers Union insista li llum il-ġurnata tal-Partit Laburista immexxi minn Robert Abela għata lura meta mqabbel mal-perjodu li fih kien immexxi minn Joseph Muscat. Roberto De Brincat il-ħadd li għadda kiteb fit-tul dwar id-defiċenzi ta' Robert Abela fit-tmexxija tal-partit u qal li dawn id-defiċenzi qegħdin joħolqu diversi problemi ta' kredibilità u serjetà fil-mod kif in-nies iħarsu lejn il-Partit Laburista u qal li l-ewwel qabel kollox iħoss li Abela ma jgawdix l-istess rispett li kien igawdi Muscat u stqarr li l-livell ta' leadership tiegħu meta kkumparat ma' Muscat wassal għal intoppi mhux mistennija. U jagħmilha ċara ħafna li fil-waqt li qbilt ma' Abela meta Rosin Kutajer intalbet tirreżenja mill-Grupp Parlamentari Laburista wara li saru magħrufa pubblikament il-messaġġi li kienet tibgħat lil Jorgen Fenek flimkien mal-impjeg li ngħatat mal-ITS. Fl-istess waqt ma naqbel xejn ma' Abela li jerġa' jdaħħal lil Rosin Kutajer lura fil-Grupp Parlamentari Laburista. U wis aktar meta u jisħaq li biex tiġi konsiderata terġa' lura għandha tagħmel apoloġija. Roberto De Brincat jgħid li llum fil-Partit Laburista kulħadd jagħmel li jrid u li jfettillu u mingħajr ebda dixxilpina. U semma l-każ ta' Manuel Kuxkieri li b'messaġġi fil-mezzi soċjali qed jagħmel ħafna ħsara li tmexxija u l-kredibilità ta' Robert Abela jgħid li affarijiet bħal dawn jibgħatu l-messaġġ ta' nuqqas ta' għaqda fil-partit u dwar din is-sitwazzjoni xejn feliċi għandha ssir riflessjoni bis-serjetà għaliex fl-aħħar mill-aħħar hemm barra n-nies qegħdin jaraw partit li mhux maqut.